Anthony Labuel, footballers contra ex-footballers. U qabel ma morna break, għadkilkom il-ewwel li ħadkun imiss il-poeziji illi ħajġi. Manu, enza tibda? Ejja daqsxej hawnhekk, Manu, please, ħalli naraw daqsxejn il-poeżija tagħkom. X'se tkun? Memi! Ma kemm għax tittażel! Orra! Tlaqna! Illum se nilagħbu flimkien, il-plejers kontra l-ex. U mill-li jidher aħna se jkollna roba l-ex. Konna għadna tfal żgħar u lilkom tilagħbu konna naraw. Is-sintom serħu sikkom fuq sufan u lil noqogħdu waraw. Issa postna ħammu l-insibu għax il-ħin qed itir. U llum opportunità sabiħa biex flimkien nieħdu pjaċir. Proset, proset, proset. Ah, nejja daqsxejn, fidejk. Fidejja x'xogħol. Mela, minn hawn nix ingrazzjax li mhux bil-ħilla tiegħi biss. Kelli daqsxejn tgħinuna fiha. Alright, alright. Minn hawn nix ningrazzja lil moħħ wara dak li kien għamel it-tibżel isportivi tal-futbol. Okay. Fehem iċ-ċajt tagħna tal-plejers. Alright, alright. Gordon Pisani li truħ hemm għamel li kuntat mal-Kavallier, Joe M. Attart, li huwa għawġi. U jam il-poeziji għal-karnival daw. Għala kif daħlu fija daw, ta'. Lajnuna tijaj, eh? Lajnuna tijaw, ok? Aħna plejers irtirati, illi ġejna fattalik, u lilek għattarani, merħba ħelwa rritnatik. Fisem sħabi għalli nejdlek, illi konna plejers bar, u laqad żajna mix-xita mil-maltempi nkella ċfar. Imma l-logħba konna ninżlu bl-akbar determinazzjoni qatt ma nqasna milli nagħmlu ħin twil ta' preparazzjoni. Ma konniex xi prima donnas bħal ħafna minn dawk tal-lum imma niġru bl-ama nieqfu wara l-ġilda tal-ballum. Konna serji u atleti mhux żgħażagħ tal-ħabba gozz, mimlijin kollha tpinġija u tatus kollha bl-addoġġ. Qatt ma sirna xi sinjuri minn din l-logħba tal-ballum. L-eluf gbar qatt ma rajnihom staqsu l-plejers illum. Qatt ma qlajna l-uf tal-eurom minn din l-logħba tal-ballum. Xorta iżda ġna kuntenti u hekk għadna żgur sal-lum. Aħna llum f'dal-programm ġejna mimlijin kollha kuraġġ biex nilagħbu ma' daż-żgħażagħ bla biża' jew sabotaġġ. Lilkom ngħaddu l-esperjenza illi ksibna d-dlom kien ma' snin għaliex dawk għadhom qed jerdgħu bħal tarbija ta' ftit snin. Nawgurawlhom futur ħini f'din karriera tal-ballum. Basta kulħadd jagħti semu għax il-kol fl-istess żarbun. Jalla jagħmlu isem tajjeb fit-tim fejn jimmilitaw, jikkupjaw plejers ta' fama li ma' smin jaf kemm raw. Jalla għejnu n-nazzjonali tagħmel xi leħħa sabiħa għaliex min kif nista' nara ta' spiss qed neqbgħu bir-rieħa. Għax għalza sabiħa u kolli l-poezija, femita. Femita, ha, għajt ta' komma femitiex. Għamelin, ġu. Kietu si 300 biex għamel poezija u 200 lila. Imma, zomna era, meme, iġifiri mux għax jinna fjoġbok xaħat minnom, jew kontarom jilabu. Kolla zbi. Kolla zbi. Kolla t-minjali umma zbi. Għajt, iġobbu l-futbol, meme. Tifel hobbu. Dimmi xi tifel inti, inti tħobbu. Insomma, l-hobbu ġieli naraf ta'. Ma' min iżżomm. Mal-Manchester. Li ma' Manchester? Osso. Meme, għajtilhom mal-United, okej fil-każ. Ma' United. Iva, tgħidilhom x'ma' City, meme, sorry, Majt. Anke s-sitti sbieħ ukoll, ta' s-sitti sbieħ ukoll. Inti kemm huma sbieħ tara jew kemm jafu jilagħbu? Jafu jilagħbu ukoll. Ukoll, ojraj. Jiena naraħ il-futbol imma mhix interessata ħafna. Għax hemm fis-Spejn interessata. Eżatt, dik fis-Spejn, dik fis-Spejn.
Mario Figgetti. Mela palma għajna l-ġudizzju ta' soltu ta' Mehmet din darba marfu innaħħa tal-ex footballers u bizzaħħatek ħadu l-ewwel 10 punti għal din il-logħba fil-waqt li l-footballers għadhom minnha. Brosa twal-raħmar mill-ewwel l-ewwel logħba tagħna li hija l-logħba tal-flippers u l-blalen.